B'investiment ta' 3,5 miljun euro li aktar minn 2 miljun minnhom huma fondi Ewropej, riċerka bl-isem ta' Life Pan Puffinus se tara li jiġu protetti 2 speċi ta' għasafar li jinsabu f'riskju li jiġu estinti. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarjiet fir-riżerva naturali fis-Salina fejn intqal li dan il-proġett qiegħed isir b'kollaborazzjoni ma' 4 pajjiżi Mediterrani oħra u se jdu maddej 4 snin. Manya Russo, il-maniġer tal-proġett, spjegatilna x'inhu l-għan aħħari tal-istudju. Basikament l-għan tal-proġett huwa li ntejbu l-istat ta' konservazzjoni ta' daw il-ġiex għasafar, il-garnija u l-garnija balearika u ħanamlu dan b'attivitajiet differenti li biex naraw eżatt x'inhuma threats, il-perikli fuq il-baħar u anki fuq l-art u ntejbu il-numri, il-popolazzjoni tagħhom. Fost oħrajn jitħalla impatt negattiv mill-firien għaliex huma speċi invażiva u anke mill-bniedem minħabba l-istorbju li kapaċi jagħmel jew jekk wieħed jistat b'mod mhux xieraq. Is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Stefan Għasafar stqar li dan il-proġett se jwassal sabiex dawn l-għasafar ikollhom ambjent aħjar fejn jgħixu. Dan huwa eżempju ta' kif ninvestu fondi tal-Unjoni Ewropea fi proġetti ta' natura ambjentali fejn inti għandek l-aspett ta' studju ta' konservazzjoni u anka il-fatt li għandek kollaborazzjoni ta' għaqdiet non-governattivi li ġejjin minn pajjiżi stati membri differenti li flimkien qed jikkollaboraw fuq xi ħaġa li tolqot biex ngħidu hekk il-Mediterran. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refolo aċċenna li dan il-proġett juri l-impenn tal-Ministeru sabiex tkompli tissaħħaħ l-ekonomija blu f'pajjiżna. U naħseb dak tal-lum il-proġett juri kemm dan il-gvern huwa impenjat biex l-ambjent jagħtih dak li hu xieraq għalih. Qegħdin ninaqdu għalhekk minn naħa waħda l-Ministeru tiegħi, minn naħa l-oħra wkoll l-ambjent fejn qegħdin nuru l-importanti li jkun hemm żvilupp sostenibbli. Il-Kap Eżekuttiv tal-BirdLife Mark Sultana saħaq fuq l-importanza tal-benesseri tal-għasafar għal ġid tad-dinja.